Bawla ħamsa tal qorti ħarġu iżjed dettalji dwar l-arresti ta' Melvin Debono u Dean Martin u s-sejbit li saru fil-karozzi u fil-propieta taħħom ta' nekif komplew jinstema u l kumpilazzjonijiet ta' xjeda fil-kazijiet kontrijom. Dean Martin ta' 40 sena u um Melvin Debono ta' 29 sena trasq u l qorti brabta ma' sejba ta' droga, fred li sar mil pulizija is sebt t ta' t t t L-ewel li fil-qorti kien Melvin Debono bl ewel xida li komplit tinstema kienet brabta mal-kastijaw. Fuq il-pedana ta' xida, tela sit il-garax fejn seħ parti mir rejd u għastqar li kien jikriħ l akkużat debono. Stqar li kien imur u l-garax biex ħalsu u debono kien ħalsu bi kontanti xedu koll uffiċal tal-pulizija mill-iskwadra ta' kontra li għalli da' kienar li seħk rejt kellum informazzjoni li kellu jisir xibieħ ta' droga. Spiega fil pulizija lemħu karotza Volkswagen Bora li fija kienem din Martin, l-akkużat liħor li -hor, ġi arrestat brabta ma' dan il-kas. Saħaq li Martin beda jidur fl-akwati tal-ħamrun biex imbat nisel il-marsa fi triq il-qaddifa u daħal f -garas. Stqar li u li l-Martin juħroġ basket tal-karti u tefa waraħ fuq is-sit ta' wara. U st'qar li wara marra ħal-ġdid u emmek ra l-Melvin Debono jitlaċu l-karotza u emmek karotza oħra tal-Pulizija għal-etilometri. Għalli minn emmek saru l-arresti. Kun oħra mill l-istess kwadra tal-Pulizija spiegat kif l-akkużati ndunaw bil-prezenza tal-Pulizija u bil tal huma pruvaw -um isuqu minn fuq il-post. Spiegat kif minn fuq Melvin Debono jittihdu zewċ mobile phones. Fil-qortin stama kif fil-basket fuq is sit ta' wara instabu zewċ basktijiet oħra ta' xiri li fjom kienem żewġ pakketti u jħed s bi svet u jħor bi plastik kannella. oħra xiedet li fid-dar ta' Debono instabet l-embuba u xoħaxixa tal-kannabis fost l-oħrajn. Fil-kċina sabu kol borza bil-kantuniri maqtuwajn u għat ta' fliċken ta' kreatina u bajkarbonit soda u x trab għabijat. li kien prezenti għal-rejd għal-ukoll li f mis sabu sejf imdaħħal ġolħajt u fieħ kienem ne maqtar flus. Intant fit bim tal-kumpilazzjoni id difiza talbet tal ħelsim mill arrest izda l orti ċahdet talba għal-iġderila li miċ-konvinta li l-imputat sejżom mal-kondizjonijiet imposti fuqu. U d-dim il-magistrat Neville Camilleri instemnetu kol seduta oħra fil kumpilazzjoni ta' xieda fil-kas ta' Dean Martin. Fil-orti xiet uffiċjal ta' Transport Malta dwar riċerka fuq il-vettura Volkswagen Bora ta' kulur bex. Stqar li dinija reġistrata fuq l-akkużat u wila minn april ta' s-sena 2020. Xiet il garax ta' triq il-għaddifa fil-Marsa li spiega kif għal-garax għandu għadċes Raymond Martin li jiġi missier l-akkużat fuq il-pedana ta' xida telaw kol missier l-akkużat, iżda -e dan għazel li ma' jixieċ, e kif kellu għazla li għamel dan. Kunt istabli fl-skwadra ta' kontra droga, spiega kif fil-garax fil-marsa, instabet sustanza suspettata ta' droga. Waqt fiċċija dar instabu għamont ta' flus kontanti fġakketta fil-gwarda roba u żewġ mobile phones zohra barra dak l-instab fuqu u wieħor l-instab fil karozza li jħor spiega kif din Martin għamel isu sija ġol garax, qabel ħareċ basket fidu u daħal ġol karozza u saqlin rħal ġdijt. Stqar li ġol garax kienem basket tal-ġim bid-droga u um mizin. Spiega kif daħlu koll-istazzjoni tal-pulizija bil-klip, izda man stabiċ iżjed droga. Spiega kif fuqti t li żjed droga qablu kolli li ċwifet l oħra l-instabu ma s-sarraturi tal-garaxijiet li jen blokka izda lebda wahda ma qablet. Surġent mit taqsima ta' kontra droga spiegat kif kollo xinġabru total ta' 5370 euro minn fuq din martin u mill propietatijaw